Il-Kummissarju tal-Liġijiet Franco De Bono li kien appuntat f'din il-kariga minn Joseph Muscat innifsu malli rebaħ il-Gvern fl-2013 ħareġ jiddikjara li Joseph Muscat huwa l-aktar politiku korrott fl-istorja ta' pajjiżna. Il-Kummissarju tal-Liġijiet Franco De Bono għal dan fil-blog tiegħu fejn ta' sikwiti kummenta dwar il-qagħda politika f'pajjiżna. Fi blog qasir ħafna ta' ftit linji, il-Kummissarju tal-Liġijiet Franco De Bono fisser illi fis-sigħat li ġejjin se jkompli jiżvela iżjed biex isostni d-dikjarazzjoni tiegħu li Joseph Muscat huwa l-aktar politiku korrott fl-istorja ta' pajjiżna. Sa dan it-tant konsegwenza tal-gravità tad-dikjarazzjoni tal-Kummissarju tal-Liġijiet tant daħlu nies biex jaqraw il-blog tiegħu illi il-website ċediet u waqgħet bi traffiku kbir li ġġenerat f'daqqa. Fil-fatt ftit wara li ħareġ dan il-blog, il-Kummissarju tal-Liġijiet kiteb fuq Facebook illi ma jafx ġara fil-website tiegħu għaliex għamlet xi ħin mhux aċċessibbli. Il-Kummissarju tal-Liġijiet qal illi Muscat l-ewwel għamel ħiltu kollha biex ma jiġux investigati dawk ta' madwaru, imbagħad il-bieraħ kellu l-wiċċ jgħid illi l-allegazzjonijiet ma ġewx pruvati fil-qorti. Mhux bil-fors ma jiġux pruvati, sostna Franco De Bono, jekk Joseph Muscat u sħabu għamlu minn kollox biex l-investigazzjonijiet ma jsirux. Franco De Bono inħatar Kummissarju tal-Liġijiet f'Marzu 2013, ftit tal-jiem biss wara li Joseph Muscat rebaħ l-elezzjoni ġenerali.